Ministru, jissilek sentejn u nofs fil-kariga, bir-rispett kollu, fejn roadmap li wettu qabel l-elezzjoni. Jekk tara l-budget tal-lum biżżejjed tifhem li x'qed nagħmlu, ma ħalli nispjegalek. Il-problema trid issolvija u mhux se ssolvija mill-lum għal-għada. Iva, jiena nemmen illi mhux se jkun hemm xi taqliba b'daqqa waħda, tittamel diversi miżuri u mhux se ssolvija mill-lum għal-għada il-problemi. Short term, medium term u long term. Jiena Ministru, nara ħafna pies in the sky, nitkellmu fuq monorail, fuq underground, toroq taħt l-art. In-nies iridu riżultati. Iva, imma inti tagħmel mirakli. Il-problema. Time frame li serħilna moħħna li sena oħra sentejn oħra. Le, dik mis-sen saraħlek qatt għax tittamel ħafna affarijiet li għanis trid ukoll inti. Illi barra tagħmel dal-infrastruttura li tittamel li mixin fuqha, nerġa' ngħid li tal-kostot mixin sewwa issa mbagħad għandna senna. Inti għandek counts kemm jgħaddu karozzi? Għaddek counts mill-ma ngħid. Sib posankom, ħanaraw is-servizz. Ħanaraw servizz. Int għandek. Ħanaraw x'qalilna. Int għandek. Jien m'għandix. Mela jien għandi allura jekk taħdem fuq it-teoriji li għandi r-riżultati tagħhom. Mela ħu paċenzja. Stenna daqsxejn ħanaraw kif se taħdem. Ma nafx għaliex ittajtek għax għandek kampanja ta' riklamar għaddejja, it-trasport pubbliku inbidel. U ma tix tgħidilna x'inbidel x'all-aħjar jew għall-ar, ma tgħidilna nbidel. Inbidel. Għax statistiki li hemm jura li kien hemm improvement, però ma ġiex li kif wieħed jistenna. Għanna bżon pjan holistiku. Għanna pjan istanna pjan fit-tul. Il-roadmap qatt ma rajnija, imma rridu nispjegaw għax x'inhu l-pjani dettaljatament. Mhux tix spjegajtlek. Illum inti stess rajt li għandna roadmap.